Is-sabiħ ta' settur tat-turiżmu huwa li meta jkollok itkabbir fit-turiżmu iħossu kulħadd għax kulħadd jiekol mit-turiżmu, jekk huma l-lukandira, jekk huma l-ħaddiema, jekk huma ristoranti, jekk huma tour operators, it-tour guides, l-insurance companies, il-rent-a-car companies, ġifieri s-settur huwa kbir. U l-ħaġa sabiħa tiegħu kienet li din is-sena biżna 2 biljun euro, 2.1 billion euros f'infiq dirett fis-settur. Ġifieri dan huwa kollu qed jagħti kontribut lill-ekonomija tagħna. Meta nħarsu lejn numri, importanti wieħed iħares lejn in-numri li jinfirxu matul is-sena kollha. Ġifieri jekk tħares lejn 5 snin ilu, il-maġġoranza tat-turisti kienu jiġu kif rajna fil-preżentazzjoni kienu jiġu fis-sajf. Illum il-ġurnata qed nifirxu t-turisti mas-sena kollha u rnexxinna nsiru the least seasonal destination in the Mediterranean, mod partikolari bejn Marzu u Diċembru, jonqos challenge ta' Jannar, Marzu u Frar li għatanna fejn nikbru nsaħħu u jien naħseb jekk nifokaw fuq ix-shoulder months nistgħu nagħmlu l-ġid. Però mbagħad biex nirrispondi iktar fid-dettall il-mistoqsija tiegħek fuq meta ta' 6-7 snin nixtiequ li nattiraw lejn pajjiżna turisti li fuq iktar flus. Però ma tistax titfi l-switch għal suq minnhom u tixel l-switch għal suq ieħor, tittamilha fuq medda ta' snin. U hekk qed nagħmlu għalhekk ħdimna ħafna biex is-suq Amerikan dis-sena jikber bi 30%, għalhekk qed naħdmu biex l-Awstralja u s-suq Awstraljan jikber u s-suq Ġappuniż jikber biex bekk over time nibdu nattiraw turisti pajjiżna li fuq ferm iktar flus.